Jiena id nvassallu fisem il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà nerġa' ningħaqad magħkom, skużawna għal dak l-inkonvenjent fit-tekniku li seta' kellna. Miegħi għandi lil Karmenu Borġ, ħabib tiegħi, u sa nerġgħu niltaqgħu magħkom illum biex ikollna laqgħa oħra ta' dialogu miftuħa fuq suġġett interessanti dejjem nitkellmu fuq valuri marbutin mal-ħajja, mal-familja, mal-libertà. Għaddaqs illum ma kellna il-ħajja, il-familja u l-libertà daqshekk qegħdin jiġu medda f'pajjiżna. U jekk ikollna il-ħajja u l-familja medda, allura għandna il-libertà medda. U meta jkollna l-libertà medda, ovvjament se jkollna il-ħajja u l-familja qegħdin jiġu meddin. Imma jkun min jgħid ma dan mhux kliem flajru, ma fir-realtà xi fisser. Ngħidu f'malar xi fisser. Għaliex iddeċidejna li nitkellmu jiena u Karmenu magħkom fuq il-valur tal-libertà. Illa għaliex ħbib tiegħi. Mhijiex libertà li inti ikollok, pereżempju, id-diriġenti ta' dan l-istazzjon fuq il-Facebook, Rita u Mario, jitħarku jittellaw il-qorti illa għaliex jagħmlu programm li fih ikun hawn Matthew li jaqsam esperjenza magħkom is-semmija li jgħid li kien gay imma m'għadux. Mhijiex libertà li jkollok il-dan Matthew li għax qasam dik l-esperjenza wkoll jiġi mħarrek u jittella l-qorti. Mhijiex libertà li inti għandek pereżempju Times of Malta illum bl-elitisti warajja li diġà qegħdin joħolqu komplott u konfuffa ta' kif jippruvaw jibdew iwasslu f'moħħ in-nies min sa jkun il-kap alternattiv tal-Partit Nazzjonalista jagħtu isem li huwa skont huma mezzola u diġà qegħdin jikkundizzjonaw li dan ikun li din tkun uncontested. Jiġifieri mhijiex libertà li dawn qegħdin jikkondizzjonaw diġà li jekk ikun hemm kontestazzjoni ma' din li tista' tkun kandidata dejjem skont it-Times dawn huma miktubin, allura mhux probabbli ħajjiet dik il-persuna li tikkontesta tarġa' tiġi nferm bħalma kienet ta' Adrian Delija. Mhijiex libertà il-fatt li inti għandek fil-Partit Laburista dik l-arroganza li qed biegħed lin-nies Laburisti minn mal-partit għaliex dik l-arroganza qiegħda taħbi l-verità ta' dak li suppostu il-Partit Laburista. Mhijiex libertà il-fatt li inti għandek illum l-establishment politiku flimkien mal-medja iwasslulkom kontinwament baraxx attakk ta' informazzjoni iddirezzjonata kontinwament favur politika liberali li tagħmel kollox jiswa l-flus li Alla ta' dan il-poplu sar Alla tal-flus, il-kbir ikompli jikber u żgħir ikompli jiċkien. U allura għandna l-faqar li qed jikber. Mhijiex libertà il-fatt li għandna f'dan il-pajjiż illum kwart tal-elettorat li ma ġbaqalu fiduċja fil-politika. Il-politika huwa pilastru ewlieni li jsaħħaħ id-demokrazija fil-pajjiż. Dan il-pilastru, din l-istituzzjoni li għandek din l-isfiduċja kbira daqshekk lejha, ifisser li hemm xi ħaġa ħażina. Mhijiex libertà il-fatt li aħna għandna f'dan il-pajjiż iż-żgħażagħ tagħna li m'għandhomx fiduċja fil-ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Mhijiex libertà il-fatt li inti għandek ix-xandir tal-Istat, ix-xandir pubbliku li jagħmel ċensura fuq il-kliem tal-President attwali l-eċċellenza tiegħu George Mella meta x'tkellem fuq l-abbort ix-xandir tal-Istat jiċċensura l-President. Mhijiex libertà li inti kellek ix-xandir tal-Istat bl-istess mod jiċċensura kliem il-Papa fl-aħbarijiet mitkellma meta ġie rrappurtat il-Papa x'qal jiġi ċċensurat kliem il-Papa. Mhijiex libertà il-fatt li f'dan il-pajjiż aħna għandna ħaddiema bil-minimum wage li kellhom fost l-inqas żieda fil-paga minima fl-Ewropa. Mhijiex libertà
Il-fatt li aħna ħaniftaħru li għandna fost l-ikbar tkabbir ekonomiku, imma fl-istess ħin għandna l-iktar nies li jaħdmu b'paga irħisa fl-Ewropa u allura għandek din id-diżugwaljanza, din id-differenza bejn min jista' u min ma jistax, bejn il-kbir u bejn iż-żgħir. Mhijiex libertà il-fatt li l-establishment politiku, iż-żewġ partiti flimkien mal-medja hekk suppost indipendenti, imma mija indipendenti xejn, qegħdin hemm biex irewħu u jaraw kif il-kbir jikber. U żgħir ikompli jitkabar. Mhijiex libertà il-fatt li aħna llum għandna politika li miftuq tieħu ħsieb li żgħir tibża miż-żgħir, twarrab liż-żgħir. Mhijiex libertà illum li inti għandek it-tfal tagħna qegħdin jiġu ddottrinati bl-ideoloġija tal-ġeneru u mhijiex libertà il-fatt li inti għandek il-ġenituri li lanqas jistgħu jażlu jekk it-tfal tagħhom għandhomx ikunu preżenti f'dawk il-lezzjonijiet jew le. Mhijiex libertà il-fatt li inti għandek membri parlamentari li jekk iridu jivvotaw kontra liġi li moralment ma jaqblux magħha bħalma kien ġara lili, il-Partit Laburista ma jagħtix il-free vote u l-Partit Nazzjonalista ħafna drabi żamm lura milli jagħti il-free vote ukoll. Mhijiex libertà il-fatt li għadna ma daħħalniex il-liġi li jekk ikollok tobba jew nurses jew spiżjara li għal moralità tagħhom iridu iżommu lura milli jagħmlu intervent mediku li għalihom moralment huwa inġust, allura dawk ikollhom id-dritt li ma jagħmluhx. Mhijiex libertà u nieqafaw il-fatt li inti kellek il-ġurnalisti Maltin liberali li ħaduha kontra tobba Pollakki li ma rridux jagħmlu l-operazzjoni tal-abort. U tkażaw bihom u qalu da jista' jiġri f'Malta. Mhijiex libertà li inti kellek il-Prim Ministru jgħid li jrid idaħħal il-liġi tal-abort, jippronunzja lilu nnifsu jgħid li ma għandux mandat elettorali, imbagħad joħroġ ix-xhieda fil-qorti li juri li r-raġuni li għalija l-Prim Ministru tidaħħal il-liġi tal-abort. Prudente ma kellix dik l-urġenza li semma l-Prim Ministru. Meta oriġinalment kellu dak l-intervista ma' tat-Times u qed jgħid allura x'inhi r-raġuni għalfejn kellu jdaħħal il-liġi tal-abort. Ħbib tiegħi. Ħafna minna jaħsbu u għandna il-kelma l-Karmenu li aħna għax nistgħu nagħmlu l-festi tal-ġimgħa kbira u l-festi u allura għandna l-libertà li nistqarru dak li nemmnu. Il għaliex m'għandniex pulizija jiġru warajna at gunpoint bħalma seta konna nisimgħu fl-istejjer fl-antik, allura għandna l-libertà tal-espressjoni. Il-fatt li aħna l-kulħadd jista' jgħid li jrid naħsbu li għandna l-libertà tal-kelma. Imma kellna diġà wett kif kienna min kellu jitkellem u tkellem u ġie mħarrek. U allura rridu nitkellmu fuq dan il-valur tal-libertà. U għalhekk għażilna li llum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq dan il-valur tal-libertà. X'jiswa lilkom meta nirrispettawh u x'jiswa lilna flimkien bħala soċjetà meta nonqsu li nirrispettawh. Tajjeb ngħidu li kuljum niltaqgħu ma' sitwazzjonijiet fejn jidher ċalli dal-pajjiż hemm ħafna standards differenti għal ħafna kategoriji ta' nies differenti. Hawnhekk qegħdin fl-istudju ta' PM News fej Sew Mario Sew Vita li jmexxu dan l-istazzjon għaddejjem bħalissa minn passjoni sħiħa jittelgħu l-qorti u dan kollu. Sal-lum il-ġurnata ma jgħid li l-ebda deputat mill-oppożizzjoni li suppost qegħdin hemm biex jaraw li l-libertà tal-espressjoni tiġi mħarsa li x'jekk il-gvern qed jikser il-libertà tal-espressjoni mhux l-oppożizzjoni tittopponih. Ħadd minnhom ma tkellem, imma mbagħad għallax Matthew Vella llum għax tal-Malta Today
Għaliex dawn huma taf inti dan li jieħdu b'kosta u l-liberali kwaħed jgħostu kum magħhom ħalli jaqalawlhom tax li n-nazzjonalisti jaqalawhom l-Right and Center. Issa jagħmlu għax dik hija l-libertà tal-espressjoni. Imma lil Matthew Vella issa qomsu biex jiddefenduh. Issa noħorġu f'xi t-shirt Ġeswi Matthew. Issa bissa noħorġu t-shirts Ġeswi Mario, Ġeswi Rita biex inkunu tal-libertà. Sinjuri nazzjonalisti, intom ġejtu t-tielet partit dal-pajjiż. Jekk tridu tiġu l-ewwel partit, ibdew kunu seri u kunu għamlu xogħolkom kif suppost. Issa, ħanejt ħaġa fuq il-libertà u ħanaqra xi ħaġa jekk ma jimpurtax u nispjega minn kitibha għax ħadd isimgħu ħadd tibqgħu skantati. Ma bqgħet skantati meta qrajt dan il-ktieb minn fejn ħadd il-kelma. Il-manipulazzjoni konxja u intelligenti tad-drawwiet u l-opinjonijiet tal-massa hija element importanti fis-soċjetà demokratika li timmanipula kif il-bniedem jidarilu nnifsu. Dawk li jimmanipulaw dan il-mekkaniżmu li ma jidirx tas-soċjetà jiffurmaw gvern inviżibbli li huwa l-veru poter ta' tmexxija ta' pajjiżna. Da mhux Malti minn għala, ġifieri. Aħna regolati, moħħna huwa ffurmat u l-gosti tagħna iffurmati. L-idejat tagħna suġġeriti minn għalina naħsbuhom aħna b'moħħna xi ħadd wara jissuġġerihomna. L-aktar minn irġiel li qatt ma smajna bihom minn tagħna l-idejat. Dan huwa riżultat loġiku tal-mod kif is-soċjetà demokratika tagħna hija organizzata. Għad kbir ta' bnedmin iridu jikkooperaw f'dan il-mod jekk iridu jgħixu flimkien bħala soċjetà li taħdem bla xkiel. Mela allura xi ħadd jimmanipula minn wara u n-nies who pays the piper plays the tune. Fi kważi kull att ta' ħajja tagħna ta' kuljum, kemm fil-isfera politika u kemm fin-negozju, fl-imġiba soċjali tagħna u fil-ħsibiet tagħna, aħna ddominati minn numru relattivament żgħir ta' persuni li jifhmu l-proċess mentali u soċjali, modelli tal-masses, huma li jiġbdu l-wires li jikkontrollaw il-moħħ pubbliku. Dimma għaliex xi ħadd xi conspiracy theorist, xi ħadd minn dawk li sib ħafna fuq Facebook u fuq l-internet u jemmnu li l-familja real Ingliża huma rettili jew taħt l-għolja tal-mata per minn UFOs. Dan qala Edward Bernays, forsi ma tantx aħna familja real. Edward Bernays huwa il-bniedem li vvinta l-marketing modern. Ġifieri il-bniedem li vvinta reklamar kif isir. Ġifieri dan il-bniedem pereżempju li vvinta li ma' kull karozza jaħorġu katalgu tal-karozzi jkun hemm mara. Għax kien jaf li l-irġiel jogħġbuhom in-nisa li ġieli kellek iżmin kien jixtru l-karozzi allura jgħid jassoċjaw karozza ma' mara u għadha sal-lum dil-prattika. Jew kellha n-nisa jpejpu sigaretti żgħar. Għal-qabad erba' modelli kienu jpejpu sigaretti jibdew mixjin fil-Broadway jaraw dawn il-modelli nies. U din ma saritx il-bira, din saret fis-snin 20 tas-seklu l-ieħor. Iktar minn mezz ilu. Issa, mela fil-verità, Edward Bernays kien jgħid fil-ktieb tiegħu jismu Propaganda, jgħid isma' fil-verità il-demokrazija tiġi manipulata. U bħalissa dik li għandna demokrazija li tiġi manipulata. U ħafna nies jaħsbu li huma liberi. U ħa nispjega xi ħaġa x'imbagħad għat-tieni fit-tieni intervent tiegħi beħsibni anke nirrakkonta xejn ġara kif dal-aħħar snin. Minn għalina kustajna l-libertà. U di libertà tlifnija biex mata liġijiet illi laqqas tista' tagħmel xejn bihom. Mela ħanilkom daqsxejn ta' diagram. Ma nafx jekk jista' x'jaqbada. Skużawni jekk naqra mawġa, ma hawnhekk qed ngħidu dik li ngħidula d-dialettika ta' Hegel. It-teżi, antiteżi u s-sintesi. Il-filosofu Hegel kien tkellem li l-idejat jiżviluppaw. Meta bniedem meta jkollok naħa jkollha idea. Jkollok naħa waħda jkollha idea. Kontrarju, u fil-ġlieda tal-idejat, mhux il-ġlieda bl-armi, imma l-ġlieda tal-idejat li f'demokrazija ssir f'Parlament, joħroġ imbagħad is-sintesi, ġifieri l-idejat jiċċaraw l-affarijiet li forsi mhumiex ċari u nimxu l-qudiem. Issa f'pajjiżna fil-Parlament, meta l-aħħar li kellna din is-sitwazzjoni? Ngħidu li meta l-aħħar il-nazzjonalisti u l-laburisti ħadu pożizzjonijiet diametrikament opposti ta' xulxin. Ngħidu li intom, sinjur, aħsbu intom, sax ngħidu li, maħsbu minnaw,
Jgħidu li mbagħad fiċ-ċimbeċ u insomma intom tafu min jien nitkellem minn ikollu ma jisni chattering box. Imma jgħidu li intom. Fino fondo, fil-qalb tagħkom, qatt rajtu dal-aħħar snin differenza bejn iż-żewġ partiti. Qatt innotajtu l-monopoli ta' idejat li għandna ġol dal-pajjiż. Qatt innotajtu l-lobbies fidej minn qegħdin. Qatt innotajtu għaliex il-gazzetti, speċjalment dawk ta' lingwa Ingliża jdoqqu l-istess jisom l-istess ridnu. Qatt innotajtu għaliex il-gvern joħroġ liġi l-oppożizzjoni tajt xi ħaġa tiskot li jkollu xi bqaddej. U x'qed nitkellem fuq kwistjonijiet ma kwistjonijiet li huma bażi fundamentali, natura tal-bniedem, il-ħajja, l-familja, l-istess kunċett ta' libertà u dritt li tajt li trid. U dan kollu jirrifletti s-sitwazzjoni li qal Edward Bernays mit-sen ilu, il-missier il-marketing modern, illi propju meta jkollu bdina l-poter ħajglu okkult, bittaj okkult mux ħaġa okkult moħbi, illi ovvjament għandu interess, nafu ħna Malta nafu, għandu interess illi il-poplu minna li ħed imexxiju u fil-fatt ma jkunx ħed imexxiju. Sinjuri, bibtana, iddeċidejna li nitkellmu fuq il-valur tal-libertà illa għaliex diversi ċirkostanzi kif għadu kemm qal il-ħabib tiegħi Karmenu, ikonna klixé, ikonna ideja li naħsbu li qegħdin ngħixu f'libertà, però d-dinja tkun qed titħak bina. Illa għaliex tant il-monopolju u tant il-manipolazzjoni twassalna biex naħsbu l-istess ħaġa, speċjalment il-ġurnaliżmu, meta ma jkunx indipendenti, jipprova jtina dejjem l-istess kanzunetta u jkollu kważi indottrinazzjoni. Jkollu kien kollu kważi ampina waħda d-doq u timbotta l-istess ideja fuq kulħadd biex il-ħażin jiġi tajjeb u t-tajjeb jiġi ħażin. U allura għaliex il-libertà? Għax il-libertà bħall-imħabba hija riżors ta' enerġija u l-valuri umani, soċjali, huma kollha riżors ta' enerġija, huma kollha riżors ta' enerġija pożittiva. Tantu hekk, u ħadd ifhmuni mill-ewwel, li meta din l-enerġija tonqos, immorru għal esperjenza negattiva fil-ħajja. Meta tonqos il-libertà, inti kollok oppressjoni. Meta tonqos il-libertà, inti kollok manipolazzjoni. Meta tonqos il-libertà, ifisser li inti x'imkien għandek xi ħadd qed jaħkmek biex tiddeċidi kif irid hu. U allura tibdew tindunaw għaliex għandna bżonn nerġgħu nibdew nifhmu kemm huwa importanti li niddefendu, inħarsu u nsaħħu il-valur tal-libertà. Bħal manna nagħmlu hekk fuq il-valuri l-oħrajn. Għax ħarsu lejn dan il-pajjiż, x'inhu jiġrilna. Fil-kuntest reali, li issa għandna politika f'dan il-pajjiż tal-establishment politiku kollu. Jiġifieri il-Parlament mal-medja liberali hekk imsejħa indipendenti għax mhix, inti llum il-ġurnata qegħdin niġu indottrinati, qegħdin niġu mġela naħsbu li il-ħażin sar tajjeb u x-xejn mhu xejn. Dak li nħobbu nsemmu aħna the end justifies the means. L-importanti li tasal u kif ma jimpurtax. Tantu hekk li anka it-tfal tagħna bħala soċjetà qegħdin kważi nitrawmu, ngħixu, nifhmu li l-egoiżmu jaqbillek. L-individwaliżmu ħakimna. Is-sens ta' komunità errejnieh, sparixxa. Is-sens ta' solidarjetà ridnieh. L-importanti li wieħed jasal hu. Fost iż-żgħażagħ tagħna, l-importanti li tasal int. L-imħabba tilfet is-sinifikat tagħha. Ħafna żgħażagħ m'għadhomx jemmnu fl-importanza ta' żwieġ. L-imħabba saret tfisser sess. Sess sar ifisser mhux għotja, mhux responsabilità, imma kif jiena nuża proxmu ieħor. Kif jiena nagħmel użu minn persuna oħra. Is-soċjetà saret b'mod sistematiku riżultat ta' deċiżjonijiet politiċi bil-liġijiet li ħadna, il-liġijiet joħolqu mentalità, il-mentalità toħloq loġika,
Loġika tfisser il-mod ta' kif taħsibha jfisser il-mod ta' kif tiddeċiedi, u llum naraw il-bniedem quddiem il-valur tal-flus, quddiem Alla tal-flus, fejn kollox sar jiswa l-flus, il-bniedem ġa ma jiswa xejn. U ċoe mhijiex libertà li inti tintuża u tintrema. Mhijiex libertà li inti m'għandekx is-serħan tal-moħħ li l-kwalità tal-ħajja tiegħek tista' tejjibha jekk mhux għax sa tafeġ il-ħadd ieħor. U allura mhijiex libertà li inti tara l-kbir jikber u ż-żgħir qed ikompli jiċkien. Mhijiex libertà kif int għandek il-kbir jakkwista biċċa art ta' xi ħadd jew bini ta' xi ħadd li grid joħroġ il-permess ta' żvilupp u ma ħarġux, imma l-kbir jixtri dik l-art u joħroġlu l-permess ta' żvilupp. Għaliex allura il-liġi mhix għal kulħadd xorta. U din tindunaw dan il-pajjiż kif għax ridna l-valuri pożittivi. Allura ridna l-armonija tat-tessut soċjali tagħna, ridna l-well-being tagħna, qegħdin inġibu fix-xejn il-kwalità tal-ħajja tagħna. Allura ejjew nibdew nifhmu l-sitwazzjoni tad-diżumanizzazzjoni li qegħdin ngħixu fija, diżumanizzazzjoni tfisser li d-dinjità tal-persuna umana kull ma tmur qiegħda tonqos għax il-bniedem qed jispiċċa oġġett. Oġġett fidejn politiċi, fidejn is-social media, fidejn min għadu kemm qalilna tajjeb ħafna l-Biblja Karmenu jimmanipula biex jimmanipulak jiġielek taħseb kif iritu, imma mhux għall-avvanz tiegħek, mhux biex ittejjeb il-pożizzjoni ta' ħajtek, ma biex ittejjiblu l-pożizzjoni tiegħu. U juża lilek biex jikber hu. Aħna qegħdin niġu fuq is-social media grazzi għal dan l-istazzjon fuq il-Facebook. Illa għaliex naħseb jiena l-mod ta' kif nitkellmu jiena u Karmenu ftit li xejn nistgħu nkunu mistiedna biex nitkellmu fuq stazzjon ieħor televiżiv li jrid joġob l-establishment politiku. U allura tibda tinduna kemm stazzjonijiet bħal dawn li jxandru minn fuq il-Facebook huma importanti biex noħolqu l-bilanċ. Imma aħna maħniex qegħdin niġu hawn biex inċekknu l-possibilità tat-titjib tal-kwalità tal-ħajja tagħkom u ntejbu tagħna għat-kapitu tagħkom, aħna niġu hawn biex naħsbu magħkom. Mhux biex intom tispiċċaw tgħidu li qegħdin ngħidu aħna, ma nistidnukom biss biex taħdmu, biex taħsbu. U allura meta tonqos il-libertà tispiċċa l-oppressjoni, nispiċċaw ngħixu f'ħakma. Il-ħakma ma tkunx bħalma konna meta konna żgħar aħna nifhmu reġim komunista jaħkem il-Polonja pereżempju, jew jaħkem l-Ungerija, jew jaħkem ir-Russja qabel ma waqa' il-ħajt ta' Berlin u qabel ma kellna din ir-rivoluzzjoni siekta li waqqat l-istat komunista minn kif konna nafuh qabel. Illum il-ħakma tista' tkun ukoll ġejja minn parlament elett demokratikament li xorta waħda ma jtikx ċans li lilek taħseb differenti minnu. U allura dak li huwa demokratiku jispiċċa totalitarju, jispiċċa jaħkmek, jispiċċa ma jħallikx taħseb differenti minnu. U din hija dan li ġejna naħsbu dwaru biex aħna meta naraw l-istampa l-kbira, illum qegħdin permezz ta' dan il-ħsieb ta' dan id-dialogu. Imma niffokaw fuq stampi iżgħar tal-istampa l-kbira u nifhmu r-realtà li qegħdin ngħixu fija. U allura rridu nifhmu li l-libertà hija valur sabiħ li permezz tiegħu il-bniedem meta huwa moni mżejjen qed jiġi mod iċ-ċans li jgħix fil-libertà u qed jingħata l-opportunità, qed tingħata l-opportunità li tgħix il-milja tad-dinjità tiegħek għax int m'intix annimal. Anke l-annimali għandna liġijiet importanti ħafna li saru biex ma jkunx hemm min jaħqarhom. Imma llum, u dan tajdu ħafna minnkom, illum sar għandna iktar liġijiet li jieħdu ħsieb l-interessi tal-annimali milli nieħdu ħsieb l-interessi tal-bniedem. Infatti sa ftit ilu għaddejna liġi
li kważi tista' twaqqaf embryu milli jgħix u bdejna ngħidu li embryu mhuwiex ħajja. Issa kellna proposta tal-gvern biex indaħlu l-abbort u fil-waqt li din indaħlu l-abbort kien hawn qed jgħid li dan mhuwiex abbort tara l-manipolazzjoni kif taħdem. Li toqtol tarbija fil-ġuf bdejna ngħidu la fetu mhux tarbija iktar tarbija. Imma dik xorta hija persuna. Ma qegħdin tindunaw kif il-kliem li jintuża anke mill-gazzetti tagħna, mill-politiċi tagħna. Kif qal Karmenu qegħdin hemm fi proċess ta' reklamar, fi proċess ta' indottrinazzjoni. Indottrinazzjoni nista' nuża l-kelma tagħlim, imma indottrinazzjoni tfisser meta dan it-tagħlim li qed intik huwa sfurzat b'tali mod li inti m'għandikx ċans tara alternattivi oħra għal dik l-informazzjoni li qed intik. U dan li rridu naħsbu dwaru Malta. Aħna hemm ċans li jkollna alternattiva għal din it-tip ta' politika. Din il-ħajja dawn ir-realtajiet li qegħdin nitkellmu dwarhom huma riżultat ta' deċiżjonijiet politiċi moħodin mill-politiċi tagħna. Illum iktar mill-bier. Jien niftakarni fil-Parlament kważi waħdi noġġezzjona meta kienet dieħla l-Istanbul Convention. Noġġezzjona il-Parlament kważi waħdi għal meta kienet dieħla liġi li vera kienet se tkasbar l-indipendenza tal-persuna, l-awtonomija tal-persuna u l-gvern kien se jwaqqaf ħanajdu hekk qorti barra l-qorti kif nafu aħna li jekk inti kont tista' tinqabad tgħid kliem li aġenzija tal-gvern kienet tista' tgħid u tħarkek li int qed tagħmel diskriminazzjoni skont kont teħel il-ħabs jew anke multi kbar. Imma għall-grazza tagħna u ta' ħafna nies oħrajn mill-Parlament kien irnexxieli nwaqqaf dik il-liġi u ma baqgħetx għaddejja. Ġifieri wieħed seta' ma jaqbilx miegħi meta jien kont l-unika wieħed li għad le għal liġi ta' leġiżlazzjoni ta' żwieġ għal persuni tal-istess sess. Imma anke jekk kulħadd kellu raġun u jien kelli tort, imma l-libertà li jiena kelli nwettaq dak li wettaqt kelli noħodha b'idejja. Għax anke l-partit tiegħi stess kien kontra tiegħi u kien lest li jikkastigani għax jiena dak li ma kontx naqbel miegħu moralment rrid li ma nivvotax favorih. Dik kien nuqqas ta' libertà u ma dak kollu rrid ngħid. Imbagħad l-esponenti tal-gvern kemm ikkritikaw u għajruni u anke l-medja indipendenti sal-ġurnata tal-lum ta' titli differenti. Ejjew nifhmu. Jeħtieġ ikollna l-kuraġġ li niskomodaw lilna nfusna u ma niddejqux li nkunu disprezzati, li nkunu majra minn dawk li jaħsbu li għandhom id-dritt li jsiktuna. U dawk li għandhom id-dritt li jaħsbu li għandhom id-dritt isiktuna huma dawk li qegħdin innaqsunna u jilagħbu mad-dritt tal-libertà tagħna. U dan id-dritt jilagħbu miegħu meta dawk li jaħsbu bħala trolls, bħala nies li ħafna drabi jkunu jaħdmu mal-gvern, anke jekk għandhom għal qalbhom il-politika tal-gvern, imma bejn kritika għal dak li nista' ngħid jien jew jgħid ħadd ieħor, bejn kritika u tajjir hemm differenza. Bejn kritika u kważi kliem li jippruvaw iwaqfuk milli titkellem hemm differenza. Mhux kollox huwa kritika. Qegħdin tindunaw kemm f'Malta għandna sitwazzjonijiet fejn il-libertà hija medda wkoll mhux medda bit-tfigħ tal-ġebel, mhux medda bil-pulizija bl-azzar imma rasek, imma medda bil-ġurnalisti jagħtuk it-timbri. Medda bil-pulizija tal-ġeneru tal-ideoloġija tal-ġeneru li qegħdin hemm biex iħarku l-dak jew iħarku l-ieħor għal jekk jisimgħu li qed jingħad xi ħaġa differenti minn dak li jemmnu fih huma. Dan hu pajjiżna ħbib tagħna. U biex ikollok il-kuraġġ tgħid dan il-kliem, irid ikollok il-kuraġġ li jekk tiġi disprezzat, jekk tiġi majjar, torqod u tarġa' tqum minkejja t-teddid.
Hawnhekk qed fi stazzjon. Fejn min imexxi dal-istazzjon illa għaliex kellu l-kuraġġ li jressa persuna li minflok kont jien imma jismu Matthew u qal l-esperjenza li kellu jgħid. Dawn il-pulizija tal-ġeneru ġie mħarrek din il-persuna li tmexxi dal-istazzjon. L-istess persuna, Matthew, ġie mħarrek ukoll. Imma ejjew nifhmu f'liema sitwazzjoni qegħdin ngħixu fija. U qegħdin nagħmlu hekk illa għaliex qabel ma nifhmu f'liema problema qegħdin ngħixu fija, ma nistgħux naslu għal fejqan tagħha, ma nistgħux naslu li nieħdu deċiżjoni li nikkorreġuha jekk ma nifhmux li l-ewwel fejn għandna il-problema. Nifhmu fejn għandna l-problema, imbagħad naslu li wkoll aħna nfejquha. U l-aħħar argumenti qabel ma ngħaddi l-kelma lil Karmenu li mal-kelma libertà mhux qed infisser libertinaġġ, għax libertà hija ħaġa, libertinaġġ hija oħra. Mal-kelma libertà tmur il-kelma responsabilità. Jekk jien liberu ifisser li jien responsabbli. Meta kelli l-missieri u ommi jiddeċiedu għalija, kelli inqas libertà, imma x'ta' tifel kelli min qed jiddeċiedi għalija. Meta jien adult u ommi u missieri m'għadhomx jiddeċiedu f'ismi, mela jien liberu biex niddeċiedi għalija. Issa l-libertà tfisser li jiena responsabbli tiegħi innifsi. U allura anke meta l-istat ma jibqax jiddeċiedi kollox għalik jew f'ismek għalkemm illum qegħdin nerġgħu lura li l-istat qed kważi jibda jerġa' jiddeċiedi kollox hu b'mod differenti ħafna minn kif konna nifhmu f'numru ta' snin ilu. Imma jfisser li int għandek responsabilità. Meta l-libertà tibda tittieħidlek, ifisser dik ir-responsabilità ittieħidlek. U l-gvern, l-istat qed jieħu over dik ir-responsabilità. U inti x'tispiċċa? Qed titnaqqallek id-dinjità tiegħek bħala persuna umana. U int qed tispiċċa iktar bħala prodott. Għada pitata tniġu għaw. U jkollna pereżempju diskussjoni anke ma' esperti oħra fuq ir-rigward kif pereżempju mill-Facebook jew inkella mis-social media li jenna tispiċċa qed toħdilna l-libertà. U għada pitada hemm il-biża ta' New World Order, li jibda jkollna liġijiet komuni fid-dinja kollha. Jista' jkun ukoll karencija flus waħda għad-dinja kollha. Sawa u dawn huma kollha beżat li wieħed irid jibda jaħseb għalihom minn issa. Għax dak ikun ifisser li allura tibda tonqos l-awtonomija ta' bejn popli u popli. U min il-kbir, laqqas il-gvernijiet issa, negozjanti kbar, jippruvaw jieħdu over il-kontroll bħal kull meta kellek superpotenzi mhux issa iktar politiċi imma ekonomiċi bl-iskuża tal-politiċi. Hemm tibda titnaqrilna wkoll l-indipendenza tagħna, l-awtonomija tagħna bħala pajjiż. U bħala pajjiż ifisser bħala bnedmin. Ejjew inkunu attenti. Għandna pajjiżi li l-awtonomija u l-indipendenza u l-libertà in-nies tagħhom bdew jitilfuha b'dak li l-pajjiż daħħal b'mod li suppost kellu jkun responsabbli. Is-CCTV cameras kullimkien. U bis-CCTV cameras kullimkien, iċ-Ċina jew wieħed mill-iktar pajjiż li qed iħaddem din it-tip ta' sorvaljanza. Dak li huwa għalik ħanajtek mibjuħ mill-gvern biex jassiguralek in-nuqqas ta' kriminalità. Ma dak ifisser li permezz dik is-sorveljanza qed jieħu ħsieb il-gvern iktar tiegħu innifsu u jbiegħet l-opportunità u ċ-ċans li inti tgerger kontra tiegħu. Li jkun hemm protesti kontra tiegħu. Din taraw il-ħakma illum kif issejr il-kelma lilek Karmel. Tajjeb, naqbel ħafna ma' Edwin, nitkellmu f'perjodu fejn għandna dawn l-issues, speċjalment ta' teknoloġija, l-intelligenza, l-intelligenza artificiali, artificial intelligence, millum il-ġurnata għaz biss l-uman, il-differenza bejn l-uman u l-kompjuter ħadd tispiċċa.
se jibdal mill-bniedem. Tiget ċaġet fil-fantaxjenza konna naraw fil-film sin naf 2001 A Space Odyssey, illum il-ġurnata dik il-dan il-fatt qed naraw iseħħ. U jseħħ li min għandu l-poter jista' jmanipula. Tajb insemmi li l-libertà tanti faċli tintilef li sena ilu biss. Issa taqbilx mal-vaċċinu jekk hux tepra mhux se tdħol fija dik mhux il-materja tiegħi. Imma parti mill-popolazzjoni ta' Malta għaliex ma ċċettax li tieħu ġo fija vaċċin li kien għadu f'fażi sperimentali, sa mhux qed ngħidu jaħdem jew le, ġim se tdħol fija dik tobba speċjalisti u dan kollu. Imma li kellek l-awtoritajiet qalu mela għandek persentax ta' nies xi 10% minn se żball li dawn ma se jwissawx la jitlu f'jitlu kafe, ma se jitlu l-bank, se jitlu f'ħanut. Għax m'għadux il-vaċċin. Dik libertà f'Malta demokratika. U l-oppożizzjoni għalija ġiet minn partit żgħir jiena nimmilita fih il-Partit Popolari kif ukoll minn gruppi oħrajn, Partit Tabba u elementi oħrajn fis-soċjetà ċivili illi dawna l-kbar ta' soċjetà dawn tal-NGOs ma tħadd minnhom ma tkellem, qed niddiskriminaw kontra nies li jagħmlu għażla ta' nies adulti. Bħal ma għamel dik l-għażla l-gvern li mbagħad kellu jirtira minnax, anke kellek kwistjonijiet legali, insomma dik għal qed tinkiteb għax huwa mument importanti fl-istorja ta' Malta ħajkun il-qudiem. Jista' jdeħ fuq deċiżjonijiet oħrajn. Siħbiet minn hawnhekk semma l-point system li jagħmel iċ-Ċina li minn ma jaqbilx ma' regol tal-gvern jaqnaqsu l-points bħal meta tipparkja ħażin. Mhix xi ħaġa li Malta ma tistax tidħol. Għaliex naċċetta fuq il-vaċċin jista' ċċettaw fuq kollox. Jista' ċċettaw għax inti qed gerger kontra l-gvern, jista' ċċettaw għax inti qed gerger kontra ċertu nies li huma minoritajiet li ġew protetti jew Malta. Jista' jkoll, tista' fuq kollox. Mela ejjew naħlu f'moħħna li din libertà li għandna u li jiena kifet l-ewwel jiena nemmen li hija kondizzjonata qatt ma kienet hemm. Din libertà qiegħda tista' tittieħidlek. Jekk inti ma tkunx ħassa mhux lesti tiġielek. Nsemmi ħaġa u darba xi ħadd qal imma meta kienet il-kwistjoni kollha tal-vaċċin u l-vaċċin ma you have to be cruel to be kind. Għaletlu inti taħseb li l-gvern lilek iħobbok. It-taxxi tiegħek jara. U l-interessi tal-lobbies li jżommu ħaddej. Rajnijom, u l-ġemma stess meta kien. Ġonas Birkirkar, ġib sejna stibbi Birkirkar Santa Venas, skola faċċata, jidir li il mużew ftit il-bot, binja ta' blum. U l-lobbies nafu minn huma jisu ma ġara xejn, anzi kien hemm meżenja fl-aħħar. Qegħdin tifhmu kemm wieħed irid joqgħod moħħu hemm li tal-libertà u ħanħolkom lura fil-passat mhux il-bogħod. 12 sena ilu, 13 sena ilu. Meta fuq storja li ġiet ippubblikata f'magażin ġo l-Università u fis-Sixth Form kien hemm inqala rebus għax ovvjament kiseb il-liġi nippubblika minħabba xi oxxenitajiet li hemm fil-kliem fil-xi. U għamilna rebus u xi ħansittra morna fl-istazzjon tal-Al Jazeera, sal-Al Jazeera nitkellmu kemm m'għandniex libertà u Malta l-Al Jazeera l-istazzjon finanzjat mill-Kuwait. Pik eżempju ta' pajjiż li għandu libertà tal-espressjoni, ġifieri. U għabet, neħħejna ċ-ċensura. U minn dak iż-żmien l-Onorevoli Damarco kien qal li neħħejna ċ-ċensura, ma qabilx ma' ċensura u deċidejna. Għandu iż-żmien u deċidejna li biex tant inkunu liberi biex dal-pajjiż inneħħu il-fatt li hija kontra l-liġi li inti tidaj issa ma nafx mal-Maltin. Ġo Korfu fejn kien hemm ħafna Maltin fl-antik u mid-dixxendenti tagħhom kellhom xi proverbju jgħidu jidej daqs bajk normali. Ġifieri, imma kien hemm il-liġi kontra dawn u f'daqqa neħħejniha din il-liġi, ma issa ġejna fil-pik tal-libertà u Malta u kulħadd firħan, kulħadd kuntent. Tihom fil-libertà għandna dan żmien ġdid qalil u koraġġuż. Imma minn dakinhar kemm daħlu liġijiet inaqsuna l-libertà. Kemm issib nies u żgħar jista' jitkellmu liberament. Jew jridu jitkellmu bil-fors f'venues li huma favur il-gvern jew kellha f'safe space. Il-libertà naqset. U l-gvern u l-lobbies li huma l-gvern qed juru biċ-ċar il-libertà naqset lek. Issa jekk inti kuntent bil-ktajjen ma saqajk, u tifraħ li inti tgħix soċjetà liberali, tgħid minn gvern li jħobbok.
mhux se nsemmi l-oppożizzjoni għax jekk ngħatajta tqum, allura ħalwa rieda. Tajb infakru li dakinhar għedet il-liġi tal-bestemja, naqra oppożizzjoni żejra kien hemm imbagħad il-liġi għaddiet xorta. U minn jiena ma nafx jiena l-oppożizzjoni l-aħħar li rajta topponi naħseb. Meta kienu l-Labor fl-oppożizzjoni kienu jopponu. Ġifieri jiena qed nkun ċara hawnhekk, ġifieri mista noqgħod nistaħba subajja għax jiena bħal issa l-persentaġġ tan-nies li huma diżappuntati mill-partiti qed jikbru ħajkompli jikber. Għax issa n-nies jew jindunaw issa, jekk mhux se jindunaw issa, ma ħajindunaw qatt. Raġuni għamlet poplu Malti iftaħ naqra għajnejk u iftaħ naqra moħħok. Għaliex min għandu l-poter ma jinteressax minnek. Ftakru dina, meta Malta ma tkunx iktar post liberu b'mod miftuħ u meta ma jkunx possibbli tgħix hawnhekk, min qed jiddeċiedi dawn id-deċiżjonijiet xi villa sqallija jkun qiegħed. Jew Switzerland jara l-muntani u żbuħija u l-ġmil tan-natura u inti hawnhekk tifga fil-foga u fit-trabijiet. Mela poplu Malti tkunx tibqax iktar poplu twajjeb moħħok magħluq. Moħħok magħluq għax ta' dwar politiku. Imma ħseb naqra. Il-libertà tista' tintilef. U l-libertà tista' tintrebaħ. U dak li mhuwiex libertajiet li nitilfu. Nistgħu nerġgħu nibqgħu lura, imma l-ewwel noqogħdu attenti ħalli ma nitilfuhom. Nibdew naslu għall-eluq ta' din il-laqgħa tagħna ejjew naħsbu fuq ħaġa waħda. Kemm importanti li nifhmu li jekk aħna nitolbu l-Istat jiggarantixxilna li ngħixu fi stat liberu, però aħna rridu naraw li ma nisfruttawx il-libertà ta' xulxin. U dak li nitolbu mill-Istat ejjew nitolbuh minna fuq livell personali fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin. Għaliex huwa faċli li titlob l-Istat jiggarantixxilek il-libertà. Imma aħna wkoll kapaċi noħolqu il-libertà ta' xulxin. U kapaċi noħolqu nifgaw il-libertà ta' xulxin anke f'isem il-politiku li nkunu qegħdin nadoraw. Mela l-ewwel li rridu nifhmu kemm hu importanti li nieħdu ħsieb li nirrispettaw id-dinjità ta' kull persuna. U jew nagħmlu dan il-kuraġġ li jekk illum qegħdin nindunaw li f'dan il-pajjiż sejrin lura għax qegħdin jinkisru, nwarbu, neqirdu dak kollu li konna nifhmu li huma il-valuri soċjali, il-valuri umani bħal mill-ħajja, il-familja, l-libertà, il-ġustizzja, il-valur tas-solidarjetà, il-valur tax-xogħol, il-valur għall-edukazzjoni, il-valur għall-ambjent sabiħ, il-valur għad-demokrazija. Ejjew naraw li fl-istess ħin dawn il-valuri nieħdu ħsieb li nsaħħuhom anke fir-relazzjonijiet individwali ta' xulxin. Illa għaliex il-ħajja tibda sabiħa minn isfel għal fuq. U jekk fuq ikunu jikkmandawna biex l-ordni li tingħata minn fuq tinżel isfel aħna rridu nobdu dawk li jikkmandawna ta' fuq. Imma jekk dak li jikkmandawna kunu qegħdin jagħtuna kmand li huwa morali li jkisser id-dinjetà tal-persuna ta' sieħbi, jien nista' ma naqbilx ma' Karmenu, però xorta jien intieħi dritt li Karmenu li jikkritikani. Jista' Karmenu ma jaqbilx miegħi, imma jien jekk nistmalu d-dinjeta tiegħu, nieħu ħsieb li niddefendilu dritt li hu jikkritikani. Hemm tibda il-mod ta' kif insaħħu l-libertà. Li jekk Karmenu jgħid xi ħaġa li ma naqbilx magħha, ma mhux nipprova nikkanċellah, ma mhux nipprova nsiktu b'tali mod li lanqas inħallih jibqa' eżistenti, jibqa' jeżisti. Illum għandna min juża l-Facebook u l-keyboard ta' wara l-Facebook biex min ma jaqbilx miegħu jipprova jikkanċellah. Jikkanċellah ifisser ma jħallihx iktar jeżisti. U dik hija theddida l-libertà. Għax bħalma tagħmel inti ma' min ma tixtieqx jibqa' jeżisti għax ma taqbilx miegħu. Għada jistgħu jagħmlu lilek
l-istess nies jew nies oħrajn li ma jaqblux miegħek. Qegħdin tindunaw kif ir-rivoluzzjoni siekta tal kif insaħħu il-valuri rridu nibdewha minn isfel, mid-djar tagħna, fuq il-mejda tal-ikel tagħna, fuq fejn naħdmu il-ħwienet, il-fabbriki, l-uffiċini, fl-iskejjel tagħna, fl-istaff rooms tagħna, fit-turuq tagħna, fil-pjazzezz tagħna, fil-festi tagħna, ta' partit kontra ieħor. Ejjew inkunu differenti, ma jimpurtax. Imma nirrispettaw id-differenza ta' xulxin. Dik li tfisser ugwaljanza għax mhix libertà il-gvern li jipprova f'isem l-ugwaljanza idaħħal liġijiet li jrasqu għall-uniformità f'pajjiż. Mhijiex libertà li fil-pajjiż kif jiġri f'Malta. Aħna rridu insegwu ideoloġija waħda. Mhijiex libertà li l-kelma ugwaljanza tiġi tfisser uniformità, kulħadd xorta. Mhijiex libertà li fl-università student jekk imer il-lecturer tiegħu jispiċċa jibża li ma jgħaddix mill-eżami. Mhijiex libertà li għax inti l-lecturer liberali ma taqbilx miegħu, inti tirriskja li ma tieħux id-digri tiegħek. U għalhekk mhijiex libertà f'dan il-pajjiż li għandna università u studenti fl-università li lanqas għandhom il-kuraġġ mhux il-ħila, il-kuraġġ u l-libertà li jitkellmu fuq issues soċjali politiċi f'dan il-pajjiż. U allura għalhekk mhix libertà f'dan il-pajjiż li dawn l-istudenti u liedna tfal tagħna ħudna jgħidulek aħna nistudjaw imma jiġri nitilqu l-barra minn pajjiżna għax m'għandhomx fiduċja fil-ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Din hija Malta fl-2023. U jekk irridu li dan il-Mart ma jibqax dieħel tal-indifferenza, l-indifferenza toqtol il-libertà, l-indifferenza toqtol id-dinjità ta' xulxin, ejjew inħarsu lejn xulxin. U jekk aħna nsara ta' veru f'xulxin naraw il-ġbija talla, fi bniedem ieħor inqas minni, ta' inqas ħila minni, ta' inqas saħħa ekonomika inqas minn tiegħi, dak il-bniedem irrid nara ġbija talla. Dak huwa ugwali għalija. Dak huwa daqsi. U mhux għax għandu inqas flus minni jfisser li huwa inqas minni jien nista' nagħmel minnu oġġett. U mhux għax jien b'saħħti jien nista' nġib il-permess u ħadd ieħor ma jistax iġib il-permess. Dik mhix libertà. F'dan il-pajjiż nistgħu nikkoreġuha. Nistgħu nagħtu alternattiva għal din u nerġgħu ndaħħlu lura l-libertà li qegħdin nitilfu. Mejjew nibdew minn isfel. Dak li l-istat qed itelfinna, dak li l-istat il-politiċi din joħdulna, aħna nagħtu lil xulxin. Nistmaw lil xulxin ta' persuni. Minnu Nisrani Kattoliku jemmen fsieħbu jara ġbija tagħna. Min le fsieħbu jara bniedem. Dinjità umana. Almenu jew nitrattaw il-xulxin bħalma l-liġijiet tal-annimali jitrattaw l-annimali bħala xi ħaġa li hija sagra wkoll. Il-bajt tal-fekruna huma importanti. Nieħdu ħsiebhom sakemm ifaqsu u narawhom jieħdu l-ħajja. Mela jew nieħdu ħsieb it-tarbija fil-ġuf tagħna. Daqskemm nieħdu ħsieb il-bajt ta' dik il-fekruna. Ejjew nieħdu ħsieb lil xulxin. U minn hawn tibda l-ewwel tweġiba tagħna lil politiċi liberali li lilna jridu jġibuna prodott li jista' llum jintuża u għada jintrema. Kuraġġ. Kuraġġ li niddefendu dak li nemmnu fih. Niddefendu lil xulxin. U nkunu qegħdin insaħħu l-libertà u d-dinjità ta' xulxin. Niltaqgħu magħkom il-ġimgħa li ġejja għandna suġġett ieħor interessanti ferm fuq x'qed jiġri fl-iskejjel tagħna, x'qed jiġi mallim fl-iskejjel tagħna, kważi sfurzat mingħajr ma l-ġenituri m'għandhom dritt li jgħidu le, dan mhux sewwa tfal tagħna. Imma
il-kursita inħalluha għal-ġimgħa li ġejja bħallu l-ġimgħa nhar l-erba' fit-8:30. Niltaqgħu.